Il-mulej ħarisna kif Raj ħares il-merħla tiegħu. Ix-xogħol tiegħi ta' psikologa jlaqqani ma' ħafna nies differenti minn diversi mixjiet tal-ħajja, bosta problemi jiġru jittaqsim il-qalb. Inħossni tassew privileġġjata li għandi x-xorti nkun ta' sapport għan-nies li jkollhom bżonn fl-aktar mumenti diffiċli. Minħabba sigriet professjonali li jiena marbuta bih, ma nkunx nista' naqsam dak li nkun għaddejja minnu mal-kollegi jew man-nies qrib tiegħi. Għalhekk ħafna drabi indur lejn Alla u fih insib rifuġġju kbir u serħan il-qalb. Kull meta nagħmel dan nimtela b'kuraġġ kbir u nħoss l-għajnuna u s-saħħa li jkolli bżonn biex inkompli nagħmel xogħli u nimxi l quddiem. Għalkemm m'iniex dejjem konxja li inti tieħu ħsiebi mulej, ejn illum fuq l-eżempju ta' Marija li kienet iżżomm f'qalbha l-mumenti tal-laqgħa miegħek, ejn li niftakar imqarr f'mument wieħed li fih inti tagħtini l-grazzja li nħoss il-preżenza tiegħek.